Lumanna l-nomon koron arja ta' San Brigit, dawn is-siba ħafna varjetajiet, u ma' fjuri li t-tawil għaw taddasom billi taddas il-rizoma, jew tawilom, insomma, għax dan mhux basal. Issa dawn, normalment, taffe, dan m'għandek bżonn treatment pal tal-tulips, jiġifieri titaqlaħhom u tiżraqgħu tagħmilhom fil-friża kull sena. Kull ma tagħmel toddos, m'għandukx fuq u isfel, ma tagħmilx differenza. Tagħtihom naqa spazju u tordomhom naqa. Issa hawn min l-aħjar metodu huwa mhix l-aħjar, wieħed mill-metod hu li taqbad dawn u xxarrabhom għarf titsaġġa l-ilma u jiftħu. Issa aħna bil-klimma tagħna naraw li m'hemm bżonn nixxarrabhom ħafna, jekk trid il-fjuri qabel tista' tgħinhom ovvjament. Imma nara li knoddosom hekk xorta ħajjimtu m'għandek inkwiċċen, basta tkun ħad tagħmel sena xi twila ħanejdu għall-ewwel darba li ħad tagħmilhom. Issa dawn jibqgħu ħajjim minn sena l-oħra. M'għandek bżonn taqlaħħom, qishom in-nar ċista Malta ħaniftehmu. Iżda kull santejn u rikkomandat li jinqelgħu jinferqu, jiġifieri għax dawn jikbru ir-riżomi, jinferqu jkollu fejn tferrex iktar. Bħala pjanta għandha l-petali veru sbieħ, delikata. Nagħmluhom clusters, jiġifieri bunches, hekk ħalli ttalaq naqa l-pjanta, ok, jikollha tikber naqa xi għalbidu billi żgħar mhumiex ħajjalqu naqa. B'hekk tagħmel ftit ħafna mill-ewwel tilħaq talaqlek il-ħamrija, ok, talaq il-witch. Ok, ħa nerġa' nurilkom l-isem. NMU Koronarja, NMON Koronarja ta' San Brigit, ok. Għaw ħafna varjetajiet tal-NMON. Kollha qegħdin sewa klima ta' Malta bewwieħed ieħor. Grazie.